Luna Mana. Għanna l-roku bħal-istat jikolla xie għal-ħin tijaw li jikoll, nix l-ingrazzja ħafna l-Borġ Cardona Camp Limited u kif ukoll l-Royal Canin li dak huwa l-ikel tijaw li jikoll kull-jum, grazzi ukoll tal-ituħ li kellu, grazzi ukoll il-Petlaf li ħidu s-sipu koll l-abbiljament ta' roku. Tara, dejjem ngħidha di, dak għandu l-sponsors tijaw ukoll. Mela, nix ninfakkarkom ukoll li jintom tistgħu tkunu rebbieħa ta' din il-fwieħa iffirmata Originarjament u nerġa' ngħidha minn ħadd ħlief Antonio Bandera stess hija edition limited edition, edizzjoni limitata u Malta propju għandna din illi grazzi għal taġġiġ perfumery qed tetwar xi ħadd minnkom. Kull ma tittamel, idħol issa fil-Facebook page Rain & Josmar jew inkella fl-Instagram tagħna, ikkummenta, follow jew like u tista' terbaħ fi żmien il-miliet din il-fwieħa illi hija edizzjoni limitata firmata minn Antonio Bandera stess. Ħammorru issa biex naraw ċena sew tax se jiġi mill-Arusa Limis u għalan diżax person interessanti bawem. Domenico mi serve il tuo aiuto. Non posso aprirla quella scatola. Lo sai che lo tiene lì. Poi non ce l'ho le chiavi. Sì, ma tu già l'hai visto una volta quello stemma, quel simbolo, giusto? Allora, l'unica cosa che ti chiedo è di provare a vederlo una seconda volta. Lo memorizzi, quello stemma, quel simbolo, e vieni qui e me lo disegni. Mannaccia, non mi ricordo più la prima volta che l'ho visto. Non fa niente. Mi fece il suo, glielo dai. Non so perché sia così importante quel ciondolo per setta. Ah, perché lei crede che gli succederà qualche cosa di brutto se non la tiene al collo. Tutta colpa di quella gente dannata strega. Ah, non so altro come poterti aiutare, Diego. Grazie, Domenico. Sei un grandissimo amico. Sei come un fratello per me. Mi dispiace doverci incontrare così. Posso pensare a niente tranne al fatto che non so chi sia mio padre. Ma tu non dicevi che non era importante? Hai Bettina adesso, hai tutto quello che ti mancava. È proprio necessario. Se Septa sa qualcosa, voglio saperlo. È importante per me. La Rusa, nar il-tlieta li ġej, ħdej għandi l-Wejna Kwilina u l-Legnis Pandolfino. Grazzi. Vera, ħadd gost li aċċettajtu l-istidjana tagħna. Issa, għaliex meta kien ġi sibtek l-aħħar kien għadu ma laħaqx sindku, nawguralux huwa sindku tal-Kalkara. Qed jitħaq. U għat nussa l-istess nibqa' ngħidlek fuq television għaliex tgħidu għajdili weja. Wis rispettabli. Wis rispettabli s-sur. Wejna kulina sindku tal-Kalkara. Kemm it-twila tagħhom. Iktar minn tal-papa. Meta ġejt telet sindku l-ewwel email uffiċjali x'għad kitib li WR sur u jim dejn il-WR xini jidi. Sbuk ta' wrestling. WR. U bada zomma ċekjajt u għek zomma skont il-protokoll wis rispettabli. Imma unek pala wejn. Ġivere, dimmi ta' vera ta' Mela. Ara. Ġifri f'affarijiet uffiċjali, il-wis rispettabli. Lili zid li MMDNA, YMCA. Għamilom li għal ismi. Jina per għandi grazzja mi għal. Għamilom li għal jitri, anka jien ta' għal. Iġi l ewwel tqajna. Iva, narakom jina. Toġobni, anka jien narak, toġobni. Isma, ħna ntqajna kon ġejt inti fil-koner tiegħi. Mela. Ntqajna. Mela, x'inti kollok il-koner u. Kemm tgħidha ħelwa x'ta kif inhi? Koner. Pesli mill-Australia. Pulita. Koner. Pulita tajda. Mux il-silentar, l-ar ma teżistix. K-O-N-E-R. Koner. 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 Tare kem taf. Kem il-ek tafu l-wis rispettabli? Il-wej, wej, ġej bil-wis rispettabli. ċorta bil-wu tibqa. Wej. Il-wej, kem il-ek tafu l-wej? Tlet snin, no, wej. Taqblu ħafna fl-imkien. Għandha żmien tliet snin. Għandha l-ħabta. Kreċċem brit li għal tliet li sbat li għandi bżonn xogħol. Vera kien. Eħe, għatmux xini segwi kondilajn.
Għatlu u la tafti prezent inti naħseb nirri naxxili jien. Ew, naxxili. Umbat konna għajna għamilti la l-intervju għalti għed id-dħalni bil-fors. U konta raw ġifiri u. Mela konna raw on the line mill-Australia. Tara, isma nixtin sell l-doktor Australia xie kunem ħafna jara. U jina għandit sija lodi. Bew sakbel, tara nikun narta sijib tunħobkom ħafna. Vera. Kelli bżonna raqom għandumux. Vera. Nixtieq xi darba nitlejn. Sabiħ l-Australju. Sabiħ, zgulli sabiħ l-Australju. Kif ġejta għallura mill-Australju? Għambat immissi għajta l-Malta ħej. Malta għanna kollu xaħna. Sabiħ l-Australja, ta' imma immissi għajta l-Malta. U dik triplet, eh? Dik triplet. Eh, zgur, jena. Dik paħi minn paħi ta' tlita. Ma konċ naħ. Għandi diċħuti oħra. U kolla bħalek, ekk, ekk. Karattru. Tibħolx fil-personali, dajt. Tubjoni, le, ma, le, għax ma nafom xil-ħuti. Jena nafli jena one of three, triples. U, ma nafomx. Ma nafomx għax rabbit n-nanna. Fimtek. Mux għedina, wow! Le, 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 dak mux jinnam għadok laffariet, le, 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 le. Isma għdi. Għalek fuħom, tibdax imma Forsi darba laqgħok magħhom, titmur l-Awstralja vera, intaqgħu magħhom. Le naħseb ħuti Malta qegħdin. Naħseb għax jiena ħabba raġel mort l-Awstralja. Mela. Għandek naqa' storja komplikata. Għalhekk qed tidħol fil-personal. Għax qed ngħid qed tipprova nifhem ma' fl-istess waqt ma fimx. Imma taqblu ħafna, di qed attent kif għadt issa inti eh? Għadt waħda vera hekk. Li ċempli t-lek kienet tara, ku sebti la xoħli, s-sibdew ċempli l-kien nisli għara li mandom xoħl. Le, ma mbatt konnalt, għajna, għajna, u għeddi bil-sens, u għeddi bil-sens. L-sfortuna hija li bella t-tili li hija opinjonista fil-bidu. Għal-tina opinjonista, ma tafx n-program ta' kull-jum, u għek, għet għandi bżon opinjonisti. Muxek. Imma, nisqom, ma mbatt għaddattajna. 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 Imma taqblu, taqblu. Ejwa, ta' ejwa. Nek, jenin hop n-tajtabilaw. Dejjem tard, per eżempju. Mhux vera. Vera dejjem tard. Nasal eżatt. U hija ma oktar jem ġiet ħaġa, jiena dok kif il-issa. Jekk per każu jibda fid-disa u nofs il-programm. Fid-disa u nofs. Boom! Banġo! Issa fejn kun ġejja. U vera. Ma vera għandi filmat ħelu għalik, għandna għandna għandna. Għalix għonek kisaqsu naqqa mistoqsijiet hot. Mela, u l-mistoqsija hot ħajsaqsija Benwa, l-okol l-ummijak Benwa, u? Eh? Hot, hot. Ma mux war nofsi nar, bħalissa. Billi tkun hot, ma fija xej ħazin. All right. Ne, ne, skont kif, skont xfim, tara naqra xerbo minnissi kolli. Issa bil-protokoll, għet id-desa t-mistoqsija l-mistoqsija, ġibin. Mela. Benwa? Ek, nisandi mistoqsija għalik. Eħe. Fiex t-ixti u ma t-ixti u x-joħroċ x-pek l-libnek la jikber. Bintek. Il-bintek. Il-bintek. Għal xalamajlowxin. Xalamajlowxin jisima. U l-istess għal-wejn un-bat, mela. Fiex mandiġ mandiġ ti ixkun tiġ baħni? Għajja jett li fiex tiġti għatri xbħek? Għallek u kol. U kol. Fiex tiġti għaw ma tiġti għek? Mela nixti għatri tiġ baħni li tħob l-annimali. Importanti. Li tħob l-annimali. Mela r-rokotana tħobbu mill-ewel. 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 Għatli ħanu ħadu l-għak għatli l-satiħu. Le, le, le. Jenna, faqasna, fta, x'marridix ma tiġi. Ħawiġa pinti l-ħaxsir. Ġenina, mandiġ. L-tifel tijak, kont ħankelmek fuq din. Nishti jiġi jizbaħni. Qed naraw kara kemm moħelu. Eh, żaj. Nittama li kollu, per eżempju, inħobb nejn li kollu qalbu tajba. Li ma jiġix jizbaħni, nittama li ma jkunx jagħmel ħafna ħin għas-sol. Għax jiena nagħmel ħafna ħin sol u ġifier nixtieq li. Li ma jħux xogħol tagħna mela żgur. Mela li by example. Eħe, fil-fat meta nkun mi. Proset, Agnes, proset. Dik hekk, dik ubat titfalek waħda tajba. Rajta, rajta. Titfalek waħda tajba. Riverina. Għax itfalli għaraw, mhux hekk? Għax inti, għax jien għetlu. Bil-rispett kollu tale, kulħatu. Mara int. Bil-rispett kollu tale. Dik titfakki l-ekk. Ma jekk u jgħat fil-televiġin. Issa ta' xolta sin kto xridu. Għandu tomaċ. Jien, naħseb jien. Mux jien, għarittu. Il-nisa l-ġuni. Għandek tomat. Jina l-lum sirt, jo għax xolti għaj vera
Nihdu bis-serjeta u għatta ħafna ħin li kemm jista' jkun nipprova ma nħuħu xejn iktar. Iktar mill-li tifla. Ġan kanku mis-sidan ximkien għadu tuli dat uħra, jek imma jek inti flaħali, God bless you. Les man, jħalli mkun namlu. U xie flaħali, tara xie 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 Xim ma tkunx fuq il-kamera. Rajtu ix fiħ tara. Skoprejna ħaġa oħra. Kelli kont se ngħid meta toħroġ għall-elezzjoni ma tkunx taf li ħadd tlasintkom. Mhux lejla tlaħ tħalta lejat. Le, ġifieri mbagħad in-nies ikunu vvotaw. L-approvajt. L-approvajt. L-approvajt taħli hemm ċans. L-approvajt ritta. Mbagħad taħdem għaliha. Imma jiena semmejt di tat-tifel li ma nixqux li għax fil-ħajja fil-waqt li sabiħ li taħdem. Sabiħ li żżomm bilanċ, ġili jkun miegħu jiċemplu li n-nies ma tafx xejn li dam minnu. Ngħidlu pereżempju tax-xogħol. Eħe, Allora tipprova li l-ħin tagħmel bilanċ bejn il-ħin tar-rilassament u l-ħin tax-xogħol. Rajt fil-mat tiegħek, waqt li qed nagħmlu riċerka, u aħna sna tampar xulxin, jinu wejn nisna bdejna wkoll flimkien u fl-istess sera tipo, u dak iż-żmien kien moda ħafna. Illum għandna l-istess barbier, ux, ija. Dak iż-żmien kien moda. Anka, dak iż-żmien kien moda ħafna ma tiftakruni żgur lili. Jina kelli xari spajkjatek, ħafna kuluri, u tukoll kellek dak il-nara stil. Tiftakar, sibna l-promozzjoni, ħanna rawa flimkien, ħanna rawa flimkien. Jekin forsi għandek xie idejat, xie suġġerimenti, jew inkella tixtieq tkun parti minn dan il-programm, qed nistiednek biex iċċemplinna. Fore ċeski program ta' kuljum dak. Hobbo ma' programmi ta' kuljum. Issa jili namilom, naħseb xie 13 sena ta'. Ok. Dak naħseb xie 2007, 2008. Darba provajt ikkompetili wkoll. Is-sibt kienu għal-offsinar. Le, mhux nikkompetili. Konna minnu program, dak milux, imma xie 5 snin, 16 ħaġek. Espresso jilu għaddej 5 snin. Le, għet nerik ta' fanfeċ, kultant ma xiex taqbat. Jim, per eżempju, namrakom ta' program kull-jum. Forse l-lum ma tantx. Inti għamil program kull-jum. Imma l-istess, isni biex nerġa' l-program. Isni l-lum drajt is-sibt, għan tiqbat l-era tal-program kull-jum u bqajdi ħelfi. Is-sibt ikollok ċans il-ġimgħa kollha taħdem fuq. Kull-jum daqsxej difficult narajin. Narajin. Imma xorta, t-tider kull-jum. Ta' kull-jum, ta' kull-jum. Fattija, għalek tiġi tlet darbit fil-ġimgħa. Ekko ħanajt, għalek. La, ma neġiex kull-jum, la. Mela sewa, mela tajta x-xol. U għadu tġiġ kull-jum. Jena mill-ewel għatlu, għatlu jena daw, semi retarded, ma rridx naħdem ħafna. Għala kif tajda dik, mela, ġifiri. Ma naħdimx ħafna. Ħatirtira dal-waqt, u xej. Ujwa, ma. Semi. Mustatej li tiġi. Semi. Ġifiri ma tkunx tittamelek, ma tista. Mux vera. U għet intefa fuq il-mobel, dejnek per esempio tħol fil-kċina. Mux vera. Le, imma le, fil-kċina vera. Fil-kċina ma nkunx irrid nidħol xi kultant. Veru. Għax jiena vegetarian. Eħe. Oh, eħe. Terġa, għasti pretendija. Jiena vegetarian, għax inħobb l-annimali vegetarian. U darba kellna xef, mhux ħansemmi minnu. U ġabilna lobster ħaj fuq il-programm. U sa' oħej, kien ħajtejni attak f'qalbi u qed lu jien m'iniex diħlek tal-firċina, ħej. Das it. Das it. Das it. U ma tkun hemm naqaros, u biċċaħu, so dan idħol. Okej, u da. U ġieli ma tkunx toqgħod bil-wif għaw. Ġieli msajjar jien. Tit pasta. Le, thank you, għax imeċ laq qudiem il-kamra. Saħu da wara noħodha. Tajjeb. Ismani, għax jiena qed nikkompetili ma nafx isbu laħadi għax aħna ċajta ma naqbdu bejnietna. Taġa ħana kollha familja waħda. U wejn l-iktar persuna li vera. Vera. Fil-verità naħdmu stazzjoni differenti hekk. Ma Ryan pereżempju huwa tip ta' persuna li vera kif qed inti snabdejna flimkien hemm ta' producers oħra. Imma mbagħad ikun hemm min vera jisu jagħmel programm jew biex jikkompetni m'iniex dak it-tip. Ġifieri jien nagħmel ix-xogħol tiegħi. Ekku, ħali. Ġifieri mbagħad min isegwi segwi. The best you can. Ekku. U mbagħad. Ħalli ħabbar. Da sekku. U l-importanti intaf x'ngħid bis-serjetà li fil-ħajja dak li tagħmel tagħmlu għax kun tħobb tagħmlu.
انت تعمل بروجرام تاعك انا بروجرام اش فات كنت حاب تعملو شاش انت باش تلحق شي مكين يا واش مبا تكوني صافيك تاع ديفين انك ديتال كونسيل اللي ديفين عفنا نسيدو البريزامين كنت لينيت زمين شي دار بغات نخرج على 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 الكونسيل يا كون نحسبك باش تتشايتا اش مبا متا تيبو غير ماجيتو رايتو Il-re, n-naxxilu. N-naxxilu, jilħaq sintku. Pero, ismani, mux xol faċli. U kif jil-naxxilek ma lajta l-axħa li t-laxħaq ma kollox, ma ħaj personali. Di jgħidu ili. U jina n-wġeb mot li nejtli ma l-laxħax. U minni li għallura, il-laxħaq kiku għandi ċans li namel l-affarijiet iktar f-posto. Per eżempju, jina minn dak it-tip li fil-ħodu noħroġ il-ħwejġ li per eżempju rridu nilbes warn of snar, rridu nilbes fil-axija. Max għax sistematiku. Għax sistematiku, ma fil-verità. Ma fil-verità ma l-laxħaq, ġifri l-laxħaq li kiku għandi ċans li mori d-dar, imbiddel bil-kwiet, ġifri mux l-għadar bil-biddel fil-karotzaj. Case in point il-lum wahda minnu. مش باش دادا ديريكت راه مسيم كمسا هي دي تاع الاخر راه كل ما دارو من البانايت هفنا هي ضربة في شامل وكنت في وقف تجي في وقف في الكاروت سوقتنا من الميك اب عشان البروجرام ونرى الناس هاي سوي كنت هنا دي وفيتا كنت نعمل على البروجرام صحيح في شيء هزين ما هيش ما يكونش هين تبروفا تلخا تبروفا تلخا اما تلخا مو طيب Eżempju, ġil it-tifel nisbru, eżempju, minnaf mill-iskola, ma jkollux xans immur imbiddillu d-dar, inkun ximkien u nisfil l-ħwejjeġ. Nisfil l-ħwejjeġ għax ma tax xans imbiddillu. Għax ma tax xans immur id-dar. Tiġi kalja, fej. Għax inkun ximkien, nejt iktar wertit, per eżempju, nisfil u xaħġa minna. Għu tajja, pittifel inkun. Jire, dejda ki. U jxio. Jien, nisfil ma tax xans immur. Għaj kollin, għafaw, grazzi, Agnes, taw grale. Għandek taffi, għandek Għandu kol il-regali Castle Dillon's House of Candy għandkom il-goodie bag bil-ħelu. Grazzi u kol il-All Styles għandtuk voucher tal-ħwejjeċ. Alright. Grazzi u kol il-taxmun għandkom il-pasti. Grazzi u kol il-MB Hair Products. Grazzi u kol Ocean Beauty għandkom il-massage. Grazzi u kol il-Romano Kassar għandkom il-fjura. U insomma, dawk. Gordon Rose, tal-na jiena għal-bib tijaj, il-bib tijaj u għadem miftuħu, intu parti mil-fametta parti għaj. Napprezza ħafna. Vera, zdeja mis-sidin jiena. Grazzi, tantiħu. U dejem niħu għod. Tantiħu, grazzi Wayne, grazzi u kol, grazzi l-Legnis. Thank you ħafna. Ibqaw maħna, kumma kum dal-għat, ibqaw im.